Kienet għadha konxja wara l-ewwel splużjoni smajta tajjat twerżaq, rajt kollox. Il-karozza rajta tiġi dritt lejja. Il-karozza marret fuq naħa u spiċċat fl-għalqa. Kliem wieħed mix-xhieda fil-qorti l-erba' filgħodu hekk kif komplit il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra l-aħwa aġuż magħrufa bħala tal-Maksar, Jamie Vella u George De Giorgio, implikati fl-assassinji ta' Daphne Caruana Galizia u l-avukat Carmel Kirkop. Fost ix-xhieda tal-erba' kien hemm ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li ddeskrivew ix-xena tal-karozza fil-bidnija nhar is-16 ta' Ottubru tal-2017 u li fi klierhom kienet saret qisha bużżieqa. Xuk li kien fil-post fil-ħin li seħħet l-isplużjoni irrakkonta kif ra xrara fil-karozza li kienet mikrija minn Caruana Galizia u s-sewwieqa deret ippanikjata biex ftit sekondi wara lemaħ xrara oħra u sema' il-mara twerżaq u f'ħakkatajn splużjoni kbira. Mara li toqgħod fuq il-bidnija xedet li għal diversi ġimgħat kienet tinnota karozza żgħira bajda fiż-żoni qrib fejn seħħet l-isplużjoni. Wara li nqatlet Daphne Caruana Galizia, il-karozza ma reġgħet deret qatt. Xed ukoll l-aġent li kien jikri l-vettura lil ġurnalista assassinata li spjega kif il-karozza kienet ġdida f'jamanta. Intant hekk kif kienet ġejja fit-tmiem as-seduta tal-erba', l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali informa lill-Qorti li filwaqt li l-inkjesta brabta mal-qtil ta' Carmel Kirkop kienet intavolata l-ġimgħa li għaddiet, l-Uffiċċju għadu mingħajr kopja tal-inkjesta dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u għaldaqstant ma jistax jeżibixxiha. Din il-kumpilazzjoni se tkompli fi 17 ta' Mejju.